Dak li għamlet il-kumpanija Palumbo mhuwiex aċċettabbli u l-gvern lest li jkun ta' medjatur bejn il-kumpanija u r-residenti tal-Kottonera. Iżda l-gvern mhux se jittollera ġlied mar-residenti. Iddikjara dan il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat meta kien qed jitkellem dwar il-kwistjoni ta' ħsejjeż żejda mill-kumpanija Palumbo. Aħna favur in-negozju, imma ma ħanaċċettaw qatt li ċ-ċittadini ta' pajjiżna jiġu rikattati minn xi ħadd. Qatt. U allura l-appell tiegħi huwa lil dawn l-investituri biex juru li kapaċi jkunu good corporate citizens, jirrevedu il-pożizzjoni tagħhom u jiftħu paġna ġdida fir-relazzjonijiet maċ-ċittadini tal-Kottonera, fir-relazzjonijiet anka ma' dan il-gvern. F'attività politika fħal qorm il-Prim Ministru qal li l-kumpanija Palumbo ngħatat kuntratt minn Gvern Nazzjonalista li dwaru jqumu numru ta' mistoqsijiet dwar governanza. Appella wkoll biex il-ħaddiema ma jintużawx bħala teddida f'din il-kwistjoni. Għalhekk għandna bżonn ekonomija b'saħħitha wkoll. Għalhekk ikun hemm xi ħadd li jiġi jgħeddet li jkeċċi l-ħaddiema ngħidulu l-ħaddiema nsibulhom post tax-xogħol. Aħna għax għandna ekonomija b'saħħitha u s-settur privat jixrobhom lil dawk il-ħaddiema. F'dawn it-3 snin inħolqu ma' 17,000 impjieg ġdid, 3 darbit iktar minn kemm kienu nħolqu taħt Gvern Nazzjonalista. 80% ta' dawn l-impjiegi inħolqu fis-settur privat. Dawn ir-riżultati kemm fis-settur tal-impjiegi u riżultati ekonomiċi li qed jinkisbu huma frott id-deċiżjonijiet kuraġġużi tal-Gvern. Għandna riċetta tajba għal kontijiet irħas li ħadd ieħor ma rridx. Riċetta tajba għal child care b'xejn li ħadd ieħor ma rridx. Riċetta tajba għat tnaqqis tal-boll għal first time buyers, għat neħija tal-boll għal first time buyers li ħadd ieħor ma rridx. Riċetta tajba biex inneħħu l-pis tal-maternity leave minn fuq in-nisa li ħadd ieħor ma rridx. Riċetta tajba biex indaħħlu lil persuni b'diżabilità fis-suq tax-xogħol li ħadd ieħor ma rridx. Riċetta tajba li naqsu it-taxxa li ħadd ieħor wiegħed ma għamilx u aħna ma konniex wednija, għamilnija u għamilna saħansitra aktar milli ħadd ieħor kien wiegħed. Il-Prim Ministru tenna li l-Gvern se jkompli jaħdem biex jattira aktar negozji u investiment biex l-ekonomija tkompli tikber u tissaħħaħ.